Nixtieq nsellem semija kollha ta' Radio Marija f'dan il-mument. Illum fir-riflessjoni tagħna sejri nitkellmu ftit dwar l-ubdjenza tal-fidi. Xi tfisser dan is-suġġett? L-ewwel ħaġa din hija frażi li anke nsibuha fil-Kotba Mqazza fit-Testament il-Ġdid anke b'mod partikolari b'referenza għall-esperjenza ta' Abraham li aħna nsejħu wkoll missirna fil-fidi flimkien maħutna Lut ukoll. Però nixtieq sabiex nifhmu daqsxejn din is-sens ta' ubedjenza li toħroġ mill-fidi, nixtieq illi inħarsu ftit lejn il-ġrajja tas-salvazzjoni eżistijej sabiex inkunu fiha nistgħu naraw l-element tal-fidi ta' din l-ubedjenza, l-importanza u r-rilevanza tagħha għax hija ħafna importanti u nixtieq il-imur lura propju għall-ktieb tal-Ġenesi nibdew minn hemmhekk. Fil-waqgħa tal-bniedem. Id-dnub naraw li propju se jirġiel il-bniedem joħodha kontra ir-rida t'Alla. Allura jagħmel lill-bniedem diżubbidjenti. Is-serb simbolu tax-xejtan li jittanta l-Adam u l-Eva, it-tentazzjoni vera li qed jagħmilhom hija illi joħduha kontra dak li Alla kien qalilhom. Alla x'kien qalilhom fih nnifsu mhuwiex daqshekk importanti f'dan il-mument, imma il-fatt li joħduha kontra dak li Alla kien qal, hemmhekk naraw li hija n-nażba kbira tax-xitan. U allura naraw kif fil-qofol tiegħu id-dnub oriġinali tal-bniedem, il-bidu tad-dnub tal-bniedem huwa propju id-diżubbidjenza tiegħu. Il-bniedem li ma jobbdix, issa din il-kelma għallum meta qed nużaha naħseb fil-kuntest daqsxejn kulturali tagħna il-kelma ubedjenza forsi tidher daqsxejn kera ma' xi wħud għaliex naħseb jiena ġib daqsxejn ta' nostalġija jew allerġija aħjar lejn dik li hija awtorità. Allura illum il-ġurnata fis-sens tal-awtorità li huwa mdajjef ħafna kemm xi drabi fil-Knisja kif ukoll anke fis-soċjetà ċivili, anke bħala mens kulturali tagħna, issa dak li jiena rid nobdi lil xi ħadd allerġiku għaliha. Araw tfal fil-familja, araw xi kuntant anke min qiegħed f'xi għaqda f'xi grupp, hekk isna nħodu pjaċi niksu regolamenti fis-soċjetà ċivili, hekk ġi dan is-sens ta' ubedjenza li xi awtorità. Nikkontest għandna ħafna biex ngħidu hekk nopponuha ħafna. Allura il-fatt li wieħed iġġuża din il-kelma jista' jkun li f'xi qalb ta' wħud minnkom tkun tqajjem xi reazzjoni, però nixtieq li nifhmu anke fis-sensafi tagħha. Sensafi tagħha fis-sens isbuħija lil bniedem li jaraf li huwa bniedem allura li huwa limitat u li huwa ħlejqa. U allura wkoll jeżisti l-ħallieq u għaldaqstant jirrispetta dak li l-ħallieq ikun qiegħed jitlob minnu. F'dan is-sens li il-bniedem oriġinarjament fil-pjan ta' Alla imsejjaħ li jkun f'ubbidjenza lejn Alla. Mhijiex l-ubbidjenza ta' xi ħadd li huwa skjaf, mhijiex l-ubbidjenza ta' xi ħadd li telef il-libertà tiegħu. Però hija ubbidjenza ħirġa mill-libertà stess li l-bniedem għandu. Il-bniedem liberu jaraf li huwa bniedem maħluq. U jaraf li hemm ħallieq, jaraf li hu mhuwiex Alla, u allura jaraf li hu jiddependi minn Alla, li jrid jimxi skont il-pjan ta' Alla liha. Issa propju dan huwa dak li xejtan kisser fil-ħajja tal-bniedem, fil-ħajja tal-umanità. U dan daħlu bid-diżubbidjenza li l-bniedem għamel. U kieku kellna naraw id-dnub tagħna eżistijej, fl-erq tiegħu huwa dejjem dnub ta' diżubbidjenza. Diżubbidjenza lejn ir-rida ta' Alla għall-bniedem. Fl-istorja tas salvazzjoni kollha allura eżistijej f'dak kollu li aħna nsibu fil-Bibja, naraw illi bil-mod il-mod Alla jkun qed jifforma persuni sabiex jagħmilhom il-poplu. Darba minna kont kellimtkom fuq il-poplu mawżul ta' Alla, imma illum ħanżidlu biċċa il-poplu obbedjenti lejn Alla. Jekk kien hemm karatteristika partikolari illi l-poplu mawżul ta' Alla kellu jkollu huwa il-fedeltà tiegħu lejn Alla u l-ubedjenza tiegħu lejn Alla. U din toħroġ mill-fidi tiegħu f'Alla. Għalhekk qegħdin nitkellmu mela mill-ubedjenza tal-fidi, il-fidi tiegħek f'Alla twaslek sabiex tobdi u tisma' minn dak li Alla jixtieq minnek. Eżempju klassiku kien il-patriarka Abraham eżistijej. U nixtieq hekk tifhmu daqsxejn din il-ħaġa. Abraham minnu Alla mill-weda li min-nisel tiegħu kellu jibni tassew dan il-poplu ġdid.
U propju r-rwol ta' Abram huwa vera rwol importantissimu eżisti fil-kelma ta' Alla. U l-fidi li Alla talab minnu, l-ubbidjenza tal-fidi li Alla talab minnu, kienet vera ħanidu hekk ħaġa challenging kbira, kienet enormi. Għaliex dan Abram eżistijej. L-ewwel ħaġa ma kienx bniedem illi kien jemmen falla kif nemnu aħna, ma kienx monoteista jgħidulu, bniedem li jemmen falla wieħed, ma monotelitista. X'inhi d-differenza? Differenza hija illi waqt li kien jemmen illi kien hemm allat oħrajn, l-alla tiegħu kien dan l-alla li qed jiskopri, Jahwe. Bil-mod il-poplu ludi isir poplu li jemmen falla wieħed fl-istorja tas-salvazzjoni, imma l-bidu kien iqis li Alla tiegħu huwa l-alla tiegħu bħalma t-tribwiet l-oħrajn kellhom l-alla tagħhom. Imma kien jifmu l-alla tiegħu differenti u speċjali jmur lilin mill-allat l-oħra sakemm irrealizzaw li dawk l-allat l-oħra fir-realtà ma jeżistux, ma jeżisti biss dan Alla tagħhom. Fil-fatti għalhekk forsi fl-Antik Testamenti u fis-Salmi ġieli tisimgħu xi vrus li forsi uħuta ħawduhom meta pereżempju hemm miktub Alla fil-laqgħa tal-allat jaqta' sentenza. Għaliex il-viżjoni tal-poplu ludi bil-mod allura anke l-kelma tal-Alla, il-mod kif naqraw irdu naraw fil-ma fażi l-istorja tal-poplu ludi tinsab sabiex nifhmu l-affarijiet mod tajjeb u mhux ninterpretawhom kif qed lilna moħħna. Il-poplu ludi finilkom bil-mod għaraf din ir-realtà li jeżisti verament tal wieħed. Allura Abram eżistijej meta dak li ju kien qed jifhem fl-esperjenza tiegħu Alla vera li qed jidħol f'din ir-relazzjoni ma' dan ir-raġel Abram illi qabel kien l-idoli tiegħu biex ngħidlek. U issa jinqala minn kollox u jimxi wara dan Alla illi jgħidlu sabiex jitlaq f'post laqqas biss jurjulu. U Abram jobdi mill-ewwel jitlaq. Eżistijej. Jiġifieri araw Alla id-diżubbidjenza tal-bniedem kif qed jerġa' joħloq issa poplu li se jkun skont qalbu. Il-poplu li se jkun skont il-qalb ta' Alla se jkun il-poplu illi għax jemmen falla mela xandu l-fidi se jobdi kompletament il-Alla mela l-ubidjenza tal-fidi. U Abram eżistijej kiber ħafna anku stess f'dil-ubidjenza tal-fidi, kienet mixja sħiħa li Abram għamel, jekk konna naqraw ir-rakkonti taċ-ċiklu ta' Abram kif ngħidulu ħutna l-Biblisti. Fil-ktib tal-Ġenesi naraw il-mixja sħiħa li Abram għamel. Però xtikom tifmu din il-ħaġa biex aħna nkunu verament skont il-qalb tal-Alla biex il-bniedem f'kelma waħda jerġa' jkun fl-immaġni oriġinali tiegħu ta' Alla u mhux issa l-bniedem li huwa midrub bid-dnub, sabiex il-bniedem jerġa' jitqaddes, il-bniedem irterġa' jidħol f'din il-fidi li twassal għall-ubbidjenza lejn Alla. L-istorja tal-Antik Testament eżistijej hija kontinwament insibuha persuni li l-mulej bil-mod il-mod jiffurmalhom qalbhom ħalli jkunu ubbidjenti verament lejn Alla. Meta jkunu ubbidjenti, jiġifieri jkunu żammew posthom. Sabu posthom fil-ħajja tagħhom, fil-ħajja umana, fil-ħajja spiritwali. Għax il-bniedem se postu meta realizza li hu bniedem maħluq u mhuwiex Alla. Mhux Alla li jobdi l-bniedem, imma l-bniedem li jrid jobdi l-Alla. Naraw li l-istorja tal-poplu ludi anka bħala poplu kif nimpenġija lilna fl-Antik Testament, il-mulej jgħaddi lil dan il-poplu minn diversi tiġrib sabiex iġibu poplu obbedjenti lejh. L-Abram niftakru Alla kien ġarbu, kien għaddih mill-prova. Għaliex għaddih mill-prova u l-kol tiftakru x'kienet il-prova ta' Abram meta wara li taħ it-tifel tal-weda Iżak jitlobulu lura. Donnu dak li Alla wedu, donnu mhux ħajseħ issa Alla stess donnu qed ikissru. U Abram jerġa' jobdi lill-Alla u għax talabulu joffrijulu. Kienet il-prova raħ li Alla għadda minna sabiex verament Abram jikber f'dan is-sens ta' ubbidjenza għamja lejn dik li jeredet Alla lih. U allura eżistija anke l-poplu ludi Alla jgħaddih minn żmien ta' tiġrib, minn żmien tal-prova sabiex qalbu jsaffielu minn kull diżubbidjenza u jagħtih qalb li hija ubbidjenti. U l-qofol eżistijej ta' dan il-poplu illi qed jiġi mrawwen fl-ubbidjenza hija l-Madonna. Il-Madonna eżistijej tassew l-Knisja fil-Konċilju Vatikan II fid-dokument tagħha Lumen Gentium fuq il-Knisja kapitlu 8 meta titkellem fuq Omna Marija issejjaħ il-Madonna bħala Binzjon. Jiġifieri Binzjon hija terminu ħanejdu hekk tal-Antik Testament li qed jindika
Sion li din il-post ta' Alla hija dil-lolja. U allura Marija bħala bint Sion hija dik li verament qed tistenna il-wedijiet ta' Alla qegħdin iseħħu u qed tistennihom bħala verament dik il-persuna però li għandha il-qalb ta' persuna illi mhux biss qed tistenna t-twettiq tal-wedijiet ta' Alla imma li hija wkoll hi skont il-qalb ta' Alla. U persuna skont il-qalb ta' Alla eżistijaj hija persuna li għandha dan is-sens kbir ta' ubbidjenza lejn dik li hija r-rieda ta' Alla. Kif ix-xitan arraq bil-bniedem u daħlu biex ikun diżubbidjenti lejn Alla, naraw li issa fil-ħajja ta' Marija il-bidu tal-inkarnazzjoni se jkun bliva li din il-mara tgħid li din il-ċkejkna ġewwa Nażaret sejra twettaq. Bħalma Eva